Jekk inti bħali u tħobb titċaqlaq il-ħin kollu u m'għandek sabar fuq is-siġġu, għandi l-ktieb perfetta lik. Dal-ktieb jismu Prin, miktub minn Carmel G. Kawki bil-illustrazzjonijiet ta' Luca Zoppardi, ippubblikat minn Horizons, fih stejjer osra u pubblikat. Ejja ħanaqraw siltiet minnu. Kieku jaf il-kelb jitkellem. Kieku jaf il-kelb jitkellem, miegħu kon naqbad nistaqsih x'l-aktar li jogħġbu. Meta nieħdu passiġġata, nistaqsih l-għal-sinu, joħroġ barra ta' sikwit. Meta tkun isħana u kull meta jiġri ftit. Nistaqsih l-għala dembu, spiss ixejjer bla waqfin. U x'tassew bija jiftar jew inaffar id-dubbien. Nistaqsih kif iżomm sninu, sbieħu bojot, kollha sħaħ. U għalkemm igerrem l-għada, qatt jaħsilhom ma naraħ. Nistaqsih x'gost jieħu jġebbed fit-tapit jew f'xi kalzetta. U jekk meta żarbun jikdem, ikku salzetta. Kieku jaf il-kelb jitkellem, fuq da xejn daqshekk konna nparlaw. Ma jaħossra dal-kelb tiegħi, ma jaf xejn. Baw waw waw! It-tromba. Taf tgħidli x'inhi qed jinstaqsa l-papa għax din biċċa mill-homework li lilna l-għallimta. Naf sew il-papa wieġbu. Imma nsejt, it-tromba tkun bħal kamra fit-taraġġ ħdejn il-bejt. Skużawni, qabżet ommu, għax irrid immeri, ma tromba tkun il-biċċa ta' fuq tal-kuċinieri. In-nannu li kien sieket qed jgħid tant għal ċarutont li tromba imnieħer lill-junfant. Olle, qabżet in-nanna hekk kif magħhom it-tromba tkun onqoli ta' żraben twal tax-xitwa. U hekk dwar x'inhi tromba tilwieħed ħabdiet li damet sa flaxija sa x'in waslu t-tzijiet. It-tziju kien pront għallhom li tromba doq bl-infieħ tal-banda u d-doq tas-sew sabiħ. Imur, meritu t-tzija, it-tromba ħerba ġib tkun rifnu jdurja u t-tiknes kull ma ssib. U żdiedet it-tilwima dwar x'tista' tromba tkun, kulħadd jgħajat u jisħon, kulħadd ġun. Etjen imbagħad waqqafhom u qallhom bleħen sod. Ftakar x'inhija tromba, strument biex tara l-bot. Patch. Il-kelba tan-nannu Roni kellha 4 tifrieħ. Kienu kollha bojot ħalib bħal ommhom, qishom 4 kobob tat-tajjar. Imma waqt li 3 minnhom kellhom lewn abjad pur, bla ebda taħlit, ir-raba' wieħed ma kien kollox. Kellu roqa sewda fuq ġenbu li minħabba fiha in-nannu semmih Patch. Lill-oħrajn semmihom Snowy, Milky u Lily. Koll ismijiet li jfakkruk b'xi ħaġa l-kollox bajda. Ix-xwejja kien ġamel il-ħsieb li qed iġġerru minn in-neputija tiegħu li kienet ilha tixtieq li jkollha ġeru biex trabbih bħala pett. Xtaq jagħtihula bħala rigal tal-miliet li kienu jagħmlu. Imma rrid qabel xejn jara jekk il-ġenituri tagħha jaċċettawx li jżommu kelb id-dar. Ommu Mister Mirjam ma kinux kontra, ħadu gost li n-nannu Roni kien se jagħti wieħed mill-ġriewi lil Mirjam. Imma xwejja talabhom biex lit-tifla ma jgħidulix bil-ħsieb tiegħu. Li dan ir-rigal ikun għaliha sorpriża sabiħa. In-nannu Roni kien iqatta' ħafna ħin jilgħab mal-ġriewi u seta' jinduna mill-ewwel l-aktar jgħod tal-Mirjam kien Patch, il-ġeru tar-roqa sewda. Meta l-miliet qorob, il-ġriewi kienu kibru biżżejjed, għalmu jiklu ikel solidu u setgħu jinfirdu minn mommhom. Għalhekk, l-ewwel darba li Mirjam marret iżżuru, in-nannu Roni għalilha li kien wieħed mill-ġriewi bħala rigal tal-miliet. Imma meta offrilha lil Patch, daret li ma tantx ħadet gost bih. Jekk kienu dik, nippreferi wieħed mill-oħrajn nan. Artlu b'xuftihom kemm xin. Din it-teba sewda li għandu wisq.
Għalija xorta waħda Mirjam, għalila n-nannu, imma jien naħseb li Patch u l-aħjar għalik jista' jkun nisbaħ fid-dera, imma Patch għandu l-isbaħ karattru. Iżda Mirjam baqgħet tixbed xuftejha u n-nannu żied jgħidilha jien se mmur insaq ixtieli u intu qotawni laftit mal-ġriewi. Meta nerġa' niġi ħdejk, għidli li ma tkun għażilt. Tażel li ma tra. Għalija, xorta. Li ma taħsbu li għażlet ġeru, Mirjam? Lil Patch jew lil wieħed il-bojot? U kun tix tażel? Wieħed li jogħġbok l-aktar fid-dera jew ieħor li għandu l-iktar karattru ħelu? Kom daw l-istejru l-poeziji osra, morru iġru u wixtru dal-ktieb għal darbohra.